Il-kap tal-oppożizzjoni jinsab bla pożizzjoni favur Malta dwar is-sussidju fl-enerġija. Għalli fuq is-sussidju dwar l-enerġija, jiġifieri l-għajnuna kbira li jagħti il-Gvern biex iżomm il-kontijiet tad-dawl stabbli u fost l-orħos fl-Ewropa, huwa jaqbel kemm mal-Kummissjoni Ewropea li titlob lil Malta jaqta' is-sussidju fl-enerġija, iżda anke fl-istess waqt ikkonferma li hu bla pożizzjoni. Ħanibda bl-enerġija. Mela, il-Kummissjoni Ewropea qiegħda tgħid ilha tgħid di f'rapport wieħed tnejn tlieta li isma' dawn is-sussidji li qed joħroġ il-Gvern xi 600 miljun skont il-prezz tad-dawl li qed joħroġ il-Gvern għas-sussidji fuq id-dawl u l-ilma mhumiex sostenibbli. Dawn qed ikissru jew qed jimminaw is-sostenibilità tal-finanzi tal-pajjiż. Twassal l-iktar dejn, twassal l-iktar deficit. Robert Abela min-naħa l-oħra qed jgħid le għax aħna rridu nagħtu stabilità lill-familji u allura come what may dawn is-sussidji se jibqgħu. Alex Borg ma' min jaqbel mal-Kummissjoni Ewropea jew ma' Robert Abela? Ma' tnejn. Alex Borg iddikjara dan f'intervista fuq il-programm Vjova mal-ġurnalist Albert Cauci Cunningham u ftit tal-ġimgħat ilu qabel mal-Kummissjoni Ewropea li l-Gvern Malti għandu jaqta' l-għajnuna fuq l-enerġija. Jiġifieri s-sussidju l-Gvern qed joħroġ miljuni fis-sena, però hija short-lived. Jiġifieri kemm ħanibqgħu noħorġu miljuni. Naf li hemm xi darba limit sakemm tista' tibqa' tagħmel miljuni. Il-Gvern diġà kommess li jżomm is-sussidju fl-enerġija fil-budget li jmiss u mistoqsi dwar il-budget u l-investiment soċjali il-kap nazzjonalista ħadan l-aġir bħal Bernard Grech. Ħatkun naqra sfida mhux ħażin biex inti twieġeb kontra budget illi se jkollu l-ikbar nefqa soċjali. Kull budget jgħidha. Alex Borg kien mistoqsi fuq sitwazzjoni finanzjarja imwera tal-Partit Nazzjonalista b'40 miljun euro dejn u meta mistoqsi dwar iċ-ċedoli meta se jagħlqu u se jiġġeddu għalli hemm min se jġeddu imma preċiżament ikun jaf kollox mhux hu imma ħadd ieħor fil-partit. Jiddependi l-kontratt kif mhux kull ċedola l-istess. Jiġifieri mhux kull min għandu hemm ċedoli hemm 10 snin, hemm ċedoli għandhom 5 snin, jiġifieri jiddependi ċedoli. Sawa, ġifieri tista' tgħidli minn daw it-3.5 or so miljun kemm hemm li ħajġu rolled over jew kemm hemm li jridu jitħallsu. Eżatt dik is-Segretar Ġenerali kun jaf